Tħabbret il-5 edizzjoni tal-kompetizzjoni fuq livell nazzjonali Code.Sprint li permezz saħħa studenti ta' sekondarja u tal-post sekondarja ikunu jistgħu jagħmlu proġetti ta' kodjar. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħodu, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tkellem dwar kif din il-kompetizzjoni tagħti għoda lill-istudenti biex lilin mill-bank tal-iskola ikunu jistgħu jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Il-Ministru Grima qal li bekk l-istudenti kabbar l-arfin tiegħu mhux billi jistudja bl-amment iżda billi jfittex soluzzjonijiet għal problemi li jaffaċċja. Ħajkollu kompetizzjoni ta' livell għoli, kompetizzjoni illi toħroġ l-aħjar mill-istudenti tagħna li jkunu qed jitgħallmu kif jibnu l-argument tagħhom u kif propju jkunu jistgħu waslu prodott li jkun tal-ogħla kwalità. Għal din is-sena l-kompetizzjoni li qed issir b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Istitut ta' Taħriġ fl-Informatika LICE Malta hija miftuħa wkoll għall-iżviluppaturi tas-software. Kull min itemm din il-kompetizzjoni ser ikun akkreditat b'MQF Level 3 u għalhekk, apparti l-premijiet tar-rebbieħa, kull student ser ikollu ċertifikat ta' akkreditazzjoni. Josmar Borċ, uffiċjal fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, spjega li l-għan prinċipali ta' din il-kompetizzjoni huwa li l-istudenti kollhom l-opportunità li jaħdmu fuq proġetti li jgħinuhom jidħlu fis-settur tat-teknoloġija f'pajjiżna. Iktar ma nistimulaw għal studenti minn età tenera li jażlu daw is-suġġetti, ovvjament iktar il-qudiem ħansibu il-frott tagħhom. Kull min huwa interessat japplika għal din il-kompetizzjoni jista' jagħmel dan billi jidħol fuq is-sit codesprint.edu.mt.